Il-Parlament Ewropew ivvota favur il-proposta tal-Kummissjoni Ewropea dik tal-passaport tal-vaċċin magħruf bħala Digital Green Certificate. Dan tħabbar l-ħamis filgħodu fil-Parlament Ewropew fi Brussell hekk kif l-erba' filgħaxija saret il-votazzjoni b'540 membru parlamentari Ewropew ivvutaw favur, 119 membru parlamentari Ewropew ivvutaw kontra, filwaqt li 31 membru parlamentari Ewropew astjenew. Din il-vot qed jassigura dritt fundamentali tal-Unjoni Ewropea dak li ċittadini Ewropej jivvjaġġaw b'mod sigur. Dan iċ-ċertifikat mhux biss se jfisser li jkun hemm safar b'mod sigur, iżda wkoll moviment ħieles u sigur għal dawk iċ-ċittadini Ewropej li jaħdmu fl-Unjoni Ewropea. Lura f'nofs Marzu l-Kummissjoni Ewropea permezz tal-President tagħha Ursula von der Leyen ħabbret li dan il-passaport tal-vaċċin se jkun fuq il-bażi ta' nies imlaqma dawk li jkollhom test negattiv u ċertu nies li jkunu pożittivi għal virus fil-passat u għalhekk għandhom l-immunità għal virus. Dan il-passaport li mistenni jibda jintuża fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea minn Ġunju li ġej se jkun wieħed bla ħlas u se jkun qed jingħata b'mod tradizzjonali, jiġifieri fuq karta jew b'mod diġitali. Id-Digital Green Certificate se jkun attrezzat b'karatteristiċi ta' sigurtà hekk kif se jkun hemm QR code sabiex jagħmilha iżjed diffiċli biex wieħed jiffalsifikah. Malta kienet fost tal-ewwel pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li appellat biex isir dan il-passaport ħalli jiġi ffaċilitat il-vjaġġar. Il-Prim Ministru Malti Roberta Bela kien bagħat ittra lill President tal-Kummissjoni Ewropea f'Jannar li għadda tant li ġiet irrappurtata fuq is-sit awtorevoli Politico. Intant fuq Twitter il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen laqat il-fatt li dan ġie approvat mill-Parlament Ewropew u qalet li issa tħares il-qudiem sabiex din l-għodda tgħaddi mill-Kunsill Ewropew.